Nilqgħukom mal-episodju ieħor mis-sensiela ta' Huma Maltija. Fil-programm tal-lum li kelli ser nesploraw hija xi ħaġa li sta' tgħid nikkun smawha kemm filgħodu wara l-ofsinhar u anke filgħaxija, il-bajda. Magħna fl-istudju għandna l-Sur Paul Spiteri li miegħu ser nkunu qegħdin niddiskutu aktar dan is-suġġett nilqak magħna fl-istudju. Grazzi tal-istudentuni. U kif nagħmlu proprju f'kull episodju ser nibdew il-programm tal-lum billi nintroduċu is-suġġett tagħna b'filma tqasir li ħejna likom. Il-bajt ta' tiġiġ, x'impatt taħalli f'ħajjitna? Meta konna iżgħar xi darba oħra l-ġenituri tagħna raw kif għamlu biex jisquna l-bajda. Imma għaliex kienu jinsistu daqshekk? Dan għaliex f'kull bajda nsibu madwar 6 grammi ta' proteina, vitamini A, D u B. Insibu wkoll il-kalċjum fil-qoxra tal-bajda. Sajjer l-qoxra fil-furn għal ftit minuti, iġġibha trab, mbagħad ħallatha ma' xorb u ikel ieħor. Il-qoxra tal-bajda titfjel ukoll mill-asafar, din tagħmel ġid tan-nadam tagħhom. L-ilma li nagħmlu l-bajda fih jista' jintuża l-pjanti minħabba li jerħi l-kalċjum mill-qoxra. Dan jgħin il-pjanti biex jikbru aktar b'saħħithom. Apparti s-sustanzi li neħdu mill-bajda, tista' tkun ta' ġid ukoll għall-ġilda tagħna. Dellek wiċċek bl-abjad tal-bajt u għamel tixju fuq il-parti mxarba. U wara erġa' dellek fuq it-tixju. Irrepeti dan il-metodu sakemm tagħti wiċċek kollu. Dan il-proċess jgħin biex ineħħi l-ekni minn fuq il-wiċċ. Dan kollu huwa naturali u effiċjenti, għax bajda kull ma tiswa madwar 24 ċenteżmu u ma tantx ikollok ħela. Kif tixed l-espressjoni Maltija, mimli daqs bajda. Għalkemm bajda waħda tiswa biss ftit ċenteżmi, hawn bajt jiswew fuq 27 miljun euro. Bħal dawk magħmulin mid-disinjatur magħruf bħala Faberge. Bajda waħda ta' Faberge tista' tixtri 83,333,333 bajda ta' tiġiġ. Filmat tant interessanti b'fatti li ngħid għalija ftit kont naf l-użu li għandha il-bajda. Però biex nibdew id-diskussjoni tagħna illum ser nibda biex insaqsik x'nutrijenti fiha l-bajda. Tajjeb, il-bajda fiha diversi nutrijenti, l-iktar fosthom hemm ħafna proteina fiha li huwa l-abjad tal-bajda bażikament, xaħmijiet li jinsabu fl-isfar tal-bajda, ħafna vitamini u ftit żgħira minerali. L-iktar ħaġa importanti fil-proteina tal-bajda li tagħmilha distintiva minn proteini oħrajn hija dak li nsejħulu amino acid profile tagħha, ġifieri l-amino acidi li fiha l-abjad tal-bajda, l-albumina tal-bajda, huma bilanċjati b'tali mod li jgħinu ħafna nutrizzjoni tal-bniedem. Tajjeb, din kienet anke tista' tixxiġieli l-ħalib tal-omm. Daqshekk hija tajba, ġifieri mhux qed ngħid biex isir hekk, imma hija tajba li tipprovdi biżżejjed amino acids biex tagħmel dieta bilanċjata għall-ġisem tal-bniedem. Ix-xaħmijiet li fih il-bajt ukoll huma xaħmijiet importanti għalkemm hemm ftit xaħmijiet saturati fiha, il-komplement tax-xaħmijiet huma xaħmijiet tajbin li fihom ukoll ikun hemm vitamini bħal huma vitamina A, D u K. Dawn huma vitamini li jisabu fix-xaħam biss u allura huma sors ta' dawn il-vitamini wkoll. Il-bajda għal-pakkett nutrittiv li tik hija xi ħaġa rħisa ħafna. Tajjeb, ħafna nies ma jirrealizzawx illi għal ftit flus li tkun qed tħallas qed tieħu din in-nutrizzjoni kollha. Tajjeb, pereżempju anke mhijiex xi ħaġa li tħaxxen, pereżempju, ħafna nies huma konxi ta' x'jieklu. Bajda ġeneralment ikun fiha jisu 75 kalorija. Tajjeb, meta inti tiekol ċikkolata jew tikol xi ħaġa snack, kun fiha ħafna iktar kaloriji minn bajda, in-nutrizzjoni li tik bajda huwa ħafna ikbar minn dik li tik xi ħaġa li hija inqas nutrittiva. Ġifieri in-nutrijenti tal-bajda parti li huma tajbin ħafna qed toħodhom bi prezz irħis ħafna. U tista' tgħid qed tuża kull parti tal-bajda għaliex tista' tgħid kull parti tagħha tik xi ħaġa differenti u x'hekk. Ekku, il-bajda bażikament xejn ma jeħel aħlif qas il-qoxra kważi għax tista' tuża xi ħaġa oħra. Il-qoxra fil-verità tista' tintuża anke fl-ikel tal-annimali, tista' tintuża bħala sors ta' kalċju għall-annimali wkoll, ġifieri wkoll tista' tintuża.
Morru issa mill-bidu, minn fejn jiġu, minn fejn tiġi l-bajda. It-tiġiet x'nutrienti jridu jieħdu waqt li jkunu qegħdin jikbru biex jipproduċi sta tgħid l-aħjar bajt possibbli. Tajjeb ħafna. It-tiġiġa għandha 3 fażijiet tal-ħajja basikament. Għandha il-fażi ta' fellus, fażi ta' għattuqa li hija bejn 6 ġimgħat u 8 ġimgħat, għattuqa hija tiġi għal madbiċ, sawa. Malli tibda tbejt isu ta' 18-20 ġimgħa tiġi tal-bajt. L-ewwel stadju tagħha meta tkun għandha fellus għandha bżonn ħafna proteini. Minn proteini ġeneralment jiġu minn sorsi veġetali bħal huma s-soja, il-piżelli, x'tipi ta' ful u dat tip ta' ingredienti. L-enerġija tiġi mill-ċereali, żjud, eċetera. Dat tip ta' l-ammont ta' proteina għolja għandha bżonnu il-fellus għax għadha qed tikber, tipproduċi skeletru kbir, tipproduċi riġ ġdid, tipproduċi muskoli iktar, u allura għandha bżonn iktar nutrizzjoni, tajjeb. Fil-fażi minn fellusa il-fażi ta' għattuqa biex niftehmu minn 6 ġimgħat sa 18 ġimgħa, intu għadak ngħidu grower feed. Il-grower feed huwa daqsxejn inqas għoli fl-enerġija, daqsxejn inqas għoli fil-proteina li ħalli tiġiġa tikber bil-mod sakemm ikunu mod uniformi biex jabdu jbidu kollha fl-imkien. Tajjeb, wara li jibdew jbidu t-tiġiġ, mbagħad nibdew intuhom dak ngħidu layer feeds li mbagħad ikun fih iktar proteina, ikun fih iktar enerġija u jkun fih iktar ukoll minerali. Importanti il-minerali għaliex tiġiġ għandha bżonn ammont enormi ta' kalsjum biex tipproduċi bajda kuljum. Tajjeb, u allura dan l-ikel apparti jkun fih iktar proteini u iktar enerġija jkun fih iktar ukoll minerali. Però biex tipproduċi l-aħjar bajda possibbli, it-tiġiġ huwa biss l-ikel li toqgħdu attenti x'ittuha jew anke l-mod ta' kif tinżamm. Le, l-ikel huwa primarju, huwa importanti ħafna, u ġifieri x'tikol it-tiġiġa jirrifletti wkoll fil-bajda għaliex fil-fatt illum hawn anke bajt ngħidulu enriched eggs. Anke fis-suq Malti ssibhom, u pereżempju ituhom jieklu żejt bl-omega 3. Tajjeb, l-inseed oil pereżempju. U dak jirrifletti fil-bajda, u inti tkun qed tikol bajda which is high in omega 3 pereżempju. Ġifieri l-ikel huwa primarju fil-kura tal-annimal. Barra minn hekk imbagħad hemm il-kura tas-saħħa tal-annimal tiġi marida ma tipproduċix bajt u ma tipproduċix bajt tajjeb, u allura waħda mill-iktar affarijiet importanti li jagħmlu l-farmers tagħna l-bdiewa tagħna huwa li jlaqmu t-tiġiġ tagħhom. Nlaqmuhom bħal aħna nlaqmu tfal, jitlaqmu biex ma jemirdux, mhux biex jitfejqu biex ma jemirdux. Ġifieri mhix kwistjoni ta' antibiotiċi jew hekk, hija kwistjoni ta' tilqim tajjeb biex kemm jista' jkun jibqgħu f'stat ta' saħħa tajjeb. Barra minn hekk, it-tiġiġ jitrabbew f'diversi modi, jistgħu jitrabbew fil-gadgets, jistgħu jitrabbew f'barn, jew jistgħu jitrabbew free range. Id-differenza bejniethom bażikament hija li t-tiġiġa tkun fil-gaġġa. Orajt ħafna nies jgħidu iva x'din hija magħluqa u allura m'għandix ċerti libertajiet. Illum il-gaġġeġ tat-tiġiġ huma ħafna iktar enriched ngħidulhom, ġifieri jkun fihom passiġġiera, jkun fihom bejta fejn ibidu, għandhom iktar spazju fejn jimxu, huma avvanzati ħafna iktar milli kienu fl-antik. Ovvjament it-tiġiġa fil-gaġġa m'għandix il-libertà li tista' tiġri l-emmola u kemm trid, għandha spazju limitat. On the other hand, għandek iktar kura ta' saħħa tajjeb, għaliex jekk qiegħda f'post fejn tista' tiġi monitor aħjar. Ovvjament għandek ta' ċans li tbati, ċans li timrat, u pereżempju sħana ma tbatix ħafna, kesħa ma tbatix ħafna, kollox kontrollat. Min jgħix ġo barn għandu l-vantaġġ li jista' jiġri min-naħa l-oħra, imma jitlef inqas kura diretta, dak li jkun ma jistax jarhom kollha l-annimali. Dawk li qegħdin jiġru free range fl-għajn tal-bniedem jidhru li huma l-iktar annimali li huma liberi. Fil-verità huma l-iktar annimali li jiltaqgħu ma' għawġ għaliex jidnaf jista' jiġi annimalu jipredhom fuqhom, jikolhom, jibistgħu jimirdu ħafna iktar, ġifieri għandhom l-iżvantaġġ tagħhom ukoll. Biss u bagħad hija għażla tal-konsumatur x'tip ta' bajt tixtieq jiekol u xejn. Il-proċess tal-bajda ma jispiċċax wara x-xogħol tat-tiġiġa. Xi trattamenti isir wara tista' tgħid li ssibu l-bajt li tkun bidet it-tiġiġa? Ekku, mela, xogħol il-raħħal huwa li jipproduċi kemm it-tiġiġ tiegħu jipproduċi kemm jista' jkun bajt. Biss imbagħad minn hemmhekk il qudiem irid jagħmel proċess ieħor, dan il-bajt irid jippakkjah, jinġabar ġerment awtomatikament illum għax il-farms huma kbar, imbagħad jiġi ppakkjat ġo grader, il-grader jażel il-bajda skont id-daqs, ġifieri jew kbira ħafna, jew kbira, medja, jew żgħira, jiġu pakketti apposta jew ġol kartun. U ovvjament jinbijaw skont id-daqs tagħhom ħafna drabi. Barra minn hekk, fuq il-bajda ssib miktub ukoll jekk hix grade A, B jew C, il-grade 8 fisser li hija bajda intatta, hija bajda perfetta, B ifisser li tista' tkun daqsxejn maħmuġa, C tista' tkun daqsxejn mxaqqa, dawk it-tnejn il-B u C ġermet imorru għall-industrija biex jissajru mhux ġodjar. Umbat wara li jiġi pakkjat u kollox jista' jinbieħ ġo supermarkets buħ wielet li nsibuhom xi.
Mir-riċerka li għamilna sibna li 76% tan-nies jemmnu li l-kolesterol jinsab fl-isfar. Dan veru? Ija veru. Il-kolesterol jgħat fl-isfar tal-bajda, l-abjad huwa proteina u proteina tajba ħafna. Il-kolesterol ma jistax ma jkunx fil-bajda, saru ħafna studju, saru ħafna provi biex kemm jista' jkun naqsu l-kolesterol mill-bajda, ma sissa ħadd ma rnexxielu. L-bajda ma jistax ma jkollix kolesterol hija ingredient essenzjali biex jiżviluppa l-fellus. U allura sissa ħadd għadu ma ħareġ bajda minn kolesterol. Li nixtieq ngħid fuq il-kolesterol ma huwa li l-bajda mhijiex is-sors tal-kolesterol fil-ġisem tal-bniedem u ħafna affarijiet oħra li jkoll il-bniedem illi jistgħu iwasslu biex ikollu livell ta' kolesterol. Ovvjament, jekk inti kollok il-kolesterol tibqa' tikol il-bajt ħadd tkompli żżid. Imma bniedem persuna b'saħħitha li tikol ċertu ammont ta' bajt kuljum m'għandix kollha problemi li jiżdiedlu l-livell tal-kolesterol f'dieta bilanċjata. Grazzi Paul tal-qajt l-isterina tagħna għallum. Dak kien kollox għall-episodju tal-lum għalikom inaqdu magħna għall-episodju ieħor ta' Maltija fejn flimkien nesploraw aktar tomiet Maltin. Saħħit!